Ajruplan tal-linja tal-ajru Germanwings iġġarraf fl-Alpi fin-nofsinhar ta' Franza. It-titjira telqet minn Barcellona fi Spanja u kienet fi triqita lejn Düsseldorf fil-Ġermanja. Fuqha kien hemm 142 passiġġier u 6 membri tal-ekwipaġġ. Il-maġġoranza tal-passiġġieri kienu Ġermaniżi, Spanjoli u Torok. L-ajruplan dam nieżel madwar 8 minuti qabel ma ġġarraf. Jirriżulta li diġà nstab xi tifrik tal-ajruplan viċin il-villaġġ fejn iġġarraf u fost dan it-tifrik instabet waħda mill-kaxex is-suwed tal-ajruplan. Sejba li tista' twassal għar-raġuni il għaliex l-ajruplan iġġarraf. Il-President Franċiż François Hollande qal li l-ewwel indikazzjonijiet juru illi ħadd ma salva. Fost il-mejta hemm 16 il-tifel Ġermaniż li kienu għadhom kif temmew vaganza ta' skambju. Din l-aħbar waslet biex l-iskola tibat lill-istudenti id-dar. Ma' François Hollande ingħaqdu l-Prim Ministru Spanjol Mariano Rajoy u l-Kanċillier Ġermaniż Angela Merkel, il-mexxejja taż-żewġ pajjiżi l-oħra li qed jinvestigaw il-każ flimkien mal-Franċiżi. F'konferenza tal-aħbarijiet Angela Merkel stqarret li qed tippjana li żżur iż-żona fejn seħħet it-traġedja. L-aħħar momenti li der fuq ir-radar, l-ajruplan kien foli ta' 6,800 pied filwaqt li kien miexi b'veloċità ta' 700 km/siegħa. Intant waqt sessjoni plenarja fil-Parlament Malti, il-Prim Ministru Malti Joseph Muscat ikkonferma li ma kienx hemm Maltin fuq l-ajruplan.